Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. L-Evanġelju ta' San Mattew dawn il-ġranet anke nhar ta' Ħadd qiegħed ifakkarna fuq il-paraboli tas-saltna. X'inhi s-saltna t'Alla? Kemm għandna napprezzaw din is-saltna t'Alla? Kif nikbru biex nakkwistaw din is-saltna t'Alla permezz tal-kelma t'Alla. Ejjew nitolbu l-mulej li aħna dejjem ikollna qalbna miftuħ ħalli narfu is-saltna t'Alla fina madwarna sakemm naslu fil-milja tas-saltna ta' dejjem. Npoġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba b'supervja aħna warrabna il-kelma tiegħek. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfrilna mulej Ġesu ta' kemm il-darba ma fdajniekx f'ħajjitna li tmexxina int it-triq tagħna. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba ma rajniex dawl fil-ħajja tagħna u tlifna t-tama tagħna fik. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tħares il-min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa. Xejn ma hu qaddis. Kattar fuqna l-ħniena tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina ħalli ninqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan qal il-mulej: Għajnejja jxerdu dmuħ, lejlu nar bla qiegħda, għax ix-xebba bint il-poplu tiegħi ħadet daqqa kbira u tfarket, ġerħa bla fejqan ġarbet. Jekk noħroġ fir-raba hemm insib il-mejtin bix-xabla. Jekk nidħol fil-belt insib il-mifnija bil-ġuħ, għax imqar il-profeta u l-qassis jiġġerrew mit-tuffin fil-pajjiż. Tlaqt int il-Ġuda għal kollox, stmellejt int il-Sion, għaliex sawwatna bla ma hemm fejqan għalina.
Stennejna s-slim u manna ebda risq. Żmien il-fejqan u warana imwerura. Aħna nafu mulej bid-nubietna, bil-ħażen ta' missirijietna għax dnibna kontrik. Minħabba fismek tiċħadnix, tkasbarx it-tron tal-glorja tiegħek. Ftakar, tiksirx il-patt li għamilt magħna. Hemm xi ħadd fost l-allat fiera tal-ġnus li jista' jibgħat ix-xita, jew jista' jagħtu weħedhom ismewwiet gliegel tal-ilma. Mhux int mulej Alla tagħna, fik it-tama tagħna għax int għamilt dan kollu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm ngħidu flimkien. Fġieħ is-seb tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Fġieħ is-seb tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Tiftakritniex il-ħtijiet tal-imoddi, fittex ejja u l-qana biħnientek għax ninsabu mifnija għall-aħħar. Flimkien, fġieħ is-seb tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Ejna o Alla Salvatur tagħna, fġieħ is-seb tal-isem tiegħek. Eħlisna u aħfrinna d-nubietna minħabba l-isem tiegħek. Flimkien, fġieħ is-seb tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Ħajjasal quddiemek lil-fiq l-mjassrin, fil-kobor ta' qawwietek salva il-dawk li huma għall-mewt. Flimkien, fġieħ is-seb tal-isem tiegħek mulej eħlisna. U aħna il-poplu tiegħek u l-merħla tal-mera tiegħek niżżuk ħajr għal dejjem, minn żmien għal żmien inxandru tifthiritek. Flimkien, fġieħ is-seb tal-isem tiegħek mulej eħlisna. Iż-żerrija hi l-kelma ta' Alla. Dak li jiżra ż-żerrija huwa Kristu. Kull min isibu għandu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ħalla n-nies u mar id-dar. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu u qalulu: Fissirilna il-prorabbola tas-sikrana fl-għalqa. U weġġibhom: Dak li jiżra ż-żerrija tajba huwa bin il-bniedem. Il-għalqa hija d-dinja. Iż-żerrija tajba huma uliet is-saltna. Is-sikrana huma uliet il-ħażin. U l-għadu li żaraħħa huwa x-xitan. Il-ħsad ifisser tmiem id-dinja u l-ħassada l-anġli. Mela bħalma s-sikrana jiġbruha u jaħarquha fin-nar, hekk isir fit-tmiem id-dinja. Bin il-bniedem jibgħat l-anġli tiegħu u huma jiġbru barra mis-saltna tiegħu kull ma jġib it-tfixkil u kull min jagħmel il-ħażen. U jixħtuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Imbagħad il-ġusti jsiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu widnejn ħajjisma'. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ma nafx ix is-sensazzjoni tagħkom meta taqra xi poeżija sabiħa hekk u tgħid xi ġmiel ta' kliem u kemm mirquma u minsuġa tajjeb din il-poeżija u tieħu gost. Nagħtu każ taqra xi poeżija ta' Dunkarn b'sajla, dawk l-innijiet ġbieħ li għandna ta' Dunkarn. Kemm huma profondi, ġbieħ u tieħu gost taqrom, tifhimhom u tismagħhom. Hekk l-ewwel lezzjoni llum mill-profeta Ġeremija.
kemm hija lezzjoni li fiha tant poeżija ħlewwa ma fl-istess ħin qiebsa. Ixebbaħ il-profeta Ġeremija lill-Alla li qiegħed il-mulej li qed ixerret id-dmugħ għal poplu tiegħu. Għajnejja jxerdu d-dmugħ lejlu nar bla qiegħda. Għax ix-xebba, allura anke l-poplu tal-Alla jqabblu ma' xebba, ma' dik li għadha ma żżewġitx ma li jixtieq jiżżewwiġha, li jixtieq joħodha x'hija sabiħa, xebba. Għax ix-xebba bint il-poplu tiegħi ħadet daqqa kbira u tfarket, ġerħa bla fejqan ġarbet. U allura din ix-xebba dan il-poplu qiegħed jarah il-profeta Iżajja l-mulej qed jibki għalih għaliex ġarrab dan kollu. U qed jgħid, jkompli jgħid, u jekk noħroġ fir-raba hemm insib il-mejtin bix-xabla għaliex kienu għaddew mill-ġlied, mill-gwerer. Jekk nidħol fil-belt insib il-mifnija bil-ġuħ għax imqar il-profeta u l-qassis jiġġerrew mitlufin fil-pajjiż għaliex ħadd ma jrid jisma', ħadd ma jrid jifhem. Kulħadd tagħlaq qalbu għall-kelma ta' Alla. U allura l-mulej qiegħed jgħid il-profeta qed jixebħu li jibki għall poplu tiegħu. Il-mulej li jitħassar il-poplu tiegħu. Int tlaqt il-Ġuda mbagħad jgħidlu jistaqsih, imma int fuq kollox tlaqt il-Ġuda, jost mellejt il-Sijon, tista' int mulej imma twarrab il-poplu tiegħek. Għaliex sawwatna bla ma hemm fejqan għalina? Għaliex kellna ngħaddu minn dan kollu? Stennejna sliem u m'għandna ebda risq. Żmien il-fejqan warana mwerwra. Aħna nafu mulej bidnu bietna u din hija l-qofol tal-kelma kollha ta' Ġeremija llum. Għax aħna wkoll ħafna drabi bħal poplu tal-Alla fi żmien Ġeremija inwaħħlu f'Alla. Naraw li Alla bħal donnu nsina, warrabna, ma jkunx hu. U ma tantx nirriflettu aħna kemm warrabna lill-Alla, aħna kemm insejna lill-Alla, aħna x'għamilna bidejna. Dak ninsewh, inwarbuh, inwaħħlu f'ħadd ieħor, imma ma nħarsux fina nfusna. Aħna nafu mulej bidnu bietna bil-ħażen ta' missirijietna għax dnibna kontrik. Minħabba f'ismek tiġħadniex. Ħannerġgħu nduru lejk, ikollok ħnina minna, tiġħadniex. Tkasbarx it-tron tal-glorja tiegħek, ftakar, tkissirx il-patt li għamilt magħna. Il-karba tal-profeta Ġeremija fisem il-poplu li kultant jew ħafna drabi webbes rasu, jitlef il-Alla u mbagħad iwaħħal falla għal dak li ġralu. U għalhekk anke Ġesu llum fil-Vanġelu jieħu paċenzja ifisser il-parabola tas-sikrana lid-dixxipli tiegħu li resqu lejh meta mar lura d-dar. Imma jgħid ukoll li l-ħażin lest li jibqa' jiżra s-sikrana, lest li jibqa' jagħmel il-parti tiegħu. U s-sikrana qiegħda hemm, il-ħażin jeżisti. Aħna kif qed inġibu ruħna quddiem dan? Inħallu s-sikrana toħnoqna, inħallu il-ġid ta' din id-dinja ibedna minn Alla, namlu Allat foloz għalina bħal huwa l-ġid tal-art, il-fama, l-popolarità, il-qawwa, l-poter, kollha huma Allat foloz, sikrana li jimbtu f'qalbna li jbeduna minn Alla. Ejja issa flimkien impoġġu t-talb tagħna quddiem Alla l-Missier għax aħna ma rridux kif qalilna Ġesu illum fil-Vanġelu fl-aħħar sentenza, ma rridux inwebsu qalbna
imma rridu niftħu widnejna għall-kelma tiegħu. Għall-Knisja mulej ħatibqa' twassal din il-kelma ta' qawwa, kuraġġ, maħfra u tama lid-dinja kollha. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għall-mexxejja tal-ġnus huma li għandhom tant responsabbiltà biex verament ikunu għas-servizz tal-poplu fil-ġustizzja u l-verità. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għal kull min huwa għaddej minn momenti diffiċli, mulej, biex ma jwaħħalx fik, ma jwarbikx, imma jdur lejk f'kollu tama u fiduċja. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għall-eżistana mejtin, mulej, li nemnu li ma ridux jalqu widnejhom u qalbhom għall-kelma tiegħek, imma rridu jgħixuha bil-milja kollha tagħha biex issa int tagħtihom il-mistrieħ u d-dawl ta' dejjem. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għalina l-koll mulej biex żgur ma nkunux rasna jibsa. Qalbna maluqa, widnejna torox biex namlu nejxu il-kelma tiegħek. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna kollna niedma u sobina qegħdin impoġġu quddiemek int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwassluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll Nerfgħu qlubna l fuq nerfawhom lejn il-mulej. u niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. U sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet minn Marija Verġni u għattemm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti
bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Wirroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza l-Om Talla Marija, raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka, il-Bejati Maltin u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna u ridna ngħixu l-mulej Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lin u ħati għalina. Daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
دانو الحرف تالا دانو li naħħidnu biet tad-dinja ħin jinaħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżżajt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbinna mulej bis-sagrament tas-sema li hu tifkira għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li hu tawulna b'imqabba bla qis ikun jiswa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tana isma talb tana ħlesejna u għafmana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tana Ġesu, li twilet għalina u ritikum bnidem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern,
u l-ġenna l-irbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-menu ħati għalina, la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni, amen. Stima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Stima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Stima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-menu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Stima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Stima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Stima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbiħ kollha, u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-Sir tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, palma nafru l-menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna,
ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dbatija meta s-Sinjur Ġesu Kristu kien mobbi s-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. U biżnata kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. U biżnata kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak,
بركة انت فوست النساء مبارك الفرط طالجوف تيك جسو Għaddisa Marija u Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليميك بركة انت فوست النساء مبارك الفرط طالجوف تيك جسو Għaddisa Marija u Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليميك بركة انت فوست النساء مبارك الفرط طالجوف تيك جسو Għaddisa Marija u Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, سليم عليك amen. ماريا بجراتسيا مملية المليميك بركة انت فوست النساء مبارك الفرط طالجوف تيك جسو Għaddisa Marija u Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, سليم amen. عليك ماريا بجراتسيا مملية المليميك بركة انت فوست النساء مبارك الفرط طالجوف تيك جسو Għaddisa Marija u Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية المليميك بركة انت فوست النساء مبارك الفرط طالجوف تيك جسو Għaddisa Marija u Malla, itlop għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria al Missier u l'Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti jomna lik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kolla u għajn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tana. Slim għalik, lilek najtu, għalix aħna t-torufnati u li teva, lilek li t-niedu, aħna li nirku nolf u f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tana, dawar lejna dawk il-għajnejn, tijek u tal-ħnina, urina wara dan it-torufnament, lil-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa għal-bżonnijiet tiegħu, nixxierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dubietna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott, tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem, amen. Niftakru fl-erwieħ tal-Purgatorju, għatijom u lej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifu. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom u lej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifu. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom u lej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifu. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Hen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Hen għalina. Spiritu Santu Alla. Hen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Hen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal.
اطلب علينا شابة اللي تستحق كل قيمة، اطلب علينا شابة اللي تستحق كل فخرية، اطلب علينا شابة كلك ستة، اطلب علينا شابة كلك خنينة، اطلب علينا شابة دايم مربوطة مالا، اطلب علينا مرة تالقدوسية، اطلب علينا ترون تالرف، اطلب علينا بدو تالفرخ تانا، اطلب علينا أمارة تالسبيرتو سانتو، اطلب علينا أمارة كل جراتسيا، اطلب علينا أمارة كل تيبة، اطلب علينا وردة ميستيكا، اطلب علينا توري تدافيد، اطلب علينا توري تلافوريو، اطلب علينا دار تدب، اطلب علينا أركة الربطة الجديدة، اطلب علينا بيب السما، اطلب علينا كوبة فيلودو، اطلب علينا صخة المردة، اطلب علينا كانت المدنبين، اطلب علينا فرج الميجرانتي، اطلب علينا فرج المنكتين، اطلب علينا عينونة الإنسارة، اطلب علينا سلطانة الأنجلي، اطلب علينا سلطانة البطريركي، اطلب علينا سلطانة البروفيتي، اطلب علينا سلطانة الأبوستلي، اطلب علينا سلطانة المارتري، اطلب علينا سلطانة الكونفسوري، اطلب علينا سلطانة الفيرجني، اطلب علينا سلطانة القديسين كلها، اطلب علينا سلطانة منسلة من هاي الأول تبا، اطلب علينا سلطانة متلة السما، اطلب علينا سلطانة روزاريو مقدس، اطلب علينا سلطانة الفاميليا، اطلب علينا سلطانة الباتشي، اطلب علينا حرف تالا لتنخد نبيت الدنيا، احفرنا نطلبوك مولاي حرف تالا لتنخد نبيت الدنيا، اسمعنا نطلبوك مولاي حرف تالا لتنخد نبيت الدنيا. هنا لينا اطلب علينا قديسهم الله، biex ikun jissaqilna dak li wedna Kristu. għatilina għaddeja tijak mulej alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Talba l-sammik l-Arkanġlu. Sammik l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, Alla lilek fdalek il-libnu, fik Marija, edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beat Tunazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb għaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom Talla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbirek San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.